L-eks deputatu kandidat tal-Partit Nazzjonalista Michael Għaxa iddeċieda li juża Facebook biex jaqsam il-frustrazzjoni tiegħu dwar dak li għaddej minnu l-Partit Nazzjonalista. Qal illi kellu jikteb fuq Facebook għaliex kien mistieden għal programm fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista is-Sibt filgħodu u għal xi raġuni dan il-programm tħassar ta' malajr. Għalhekk għal Għaxa kellu juża il-midja soċjali. Beda biex qal il-Partit Nazzjonalista għandu joħloq spazji fejn joffri lin-nies il-ħersin biex jitkellmu. Diskors ta' xi ħadd li minkejja li kien kandidat iħoss li ma kellux spazju fejn jesprimi l-femiet tiegħu. Dwejjaq li esprimew kandidati oħra li tkellmu dwar kif il-Partit Nazzjonalista kellu l-ispazju kollu għan nies bħal Salvo Malija u Marlin Farrugia iżda mhux għal min fl-istamperija waqgħetlu żokortu. Imbagħad Għaxa żied li l-midja tal-Partit Nazzjonalista mhijiex fi stat tajjeb. Il-midja tagħna hi diżastru u għandha bżonn attenzjoni urġenti għal it-tabib li fl-modi kien elett mit-8 distrett. Kien kritiku wkoll għal diskors ibes li sar juża l-Partit Nazzjonalista. Biex nużaw kliemu eżatt kiteb "The language of politics has to change, especially this hard, rough language." Danu appell li ilu jsir fil-Partit Nazzjonalista u saħansitra l-aħħar rapport tat-telfa li kien sar kien poġġa lil blogger tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizia bħala waħda mir-raġunijiet għat-telfa elettorali tal-PN. Iżda, it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin ħadet direzzjoni totalment opposta għal dak ir-rapport u lil Caruana Galizia għamluha parti mill-istrateġija tal-PN. Għaxa kiteb ukoll li l-Partit Nazzjonalista għandu jħares lejn kap li mhux bil-forsi jkun ġej mitriki legali u wara li kiteb dan kollu qal ma baqalix metodi oħra. Kont ibblokjat mir-radju tal-partit u t-televiżjoni. Kien hemm min qalu li dan mhux il-mument li jitkellem fuq il-midja soċjali u t-tabib ma darx mal-lewża. Kont paċenzjuż ħafna, imma meta wieħed ma jitħallix jitkellem ma jkunx il-partit li naf. Dan il-partit ta' kontra il-libertà. Żied jgħid li issa il-mument li l-affarijiet joħorġu fid-der. Li tikkritika l-partit fil-miftuħ mhux bil-forsa ġa ħażina, nikkritikah għax irrid partit aħjar. Kompla jgħid Għaxa, magħruf bħala attivist kbir fil-Partit Nazzjonalista Teddy Fenik Adami fost oħrajn.